Wara li falla milli jilħaq il-miri ekonomiċi u finanzjarji għal 5 snin li għaddew, il-Partit Nazzjonalista reġa' ħareġ biktar wiegħdi finanzjarji għal 5 snin illi ġejjin. Minkejja li kien Simon Busuttil illi ħoloq din il-lista ta' wiegħdi, il-Viċi Kap Nazzjonalista ma kienx preżenti għal konferenza tal-aħbarijiet illi kellha tispjega kif ser jitwettqu. Għalkemm il-Partit Nazzjonalista ħabbar din il-konferenza bħala waħda li kellha tispjega kemm ser tiswa kull wiegħda tal-Partit Nazzjonalista, Tonio Fenech qal li jekk jerġa' jitla' il-Gvern ser jaġġusta kif ikun l-aħjar. Issa ovvjament imbagħad gvern jaġġusta skont ir-realtajiet għax inti meta tkun fil-gvern ikun hemm realtajiet oħrajn li trid ukoll tikkonsidra u taġġusta għalihom. Mitlub jgħid meta ser jibdew jitqasmu it-tablets imwiegħda mill-Partit Nazzjonalista u jekk dawn u misser jitqasmu kollha f'daqqa, il-Ministru Fenech ma kienx jaf iwieġeb. Nerġa' ngħid, irid isir b'konsultazzjoni sieħa mal-stakeholders, irid isir proċess ta' xiri ta' tender. Ir-rollout ovvjament tiddependi wkoll mill-proċess ta' xiri kemm idum. Imma aħna kommessi li dan nagħmluh kemm jista' jkun malajr. Naħseb dettalji aħjar temm il-preżentazzjoni anke jidher li fil-website tal-partit bid-dettalji kollha qegħdin hemm biex ma nirġa' issaqsi lili. Għalkemm Tonio Fenech qal li Claudio Grech ta' dettalji kollha dan mhuwiex minnu filwaqt li s-sit ma jgħid xejn dwar meta l-istudenti ser jirċievu it-tablets imwiegħda. Intant wara li l-Gvern Nazzjonalista fl-elezzjoni li għaddiet wieħed is-7,000 impjieg fi Smart City, din id-darba qiegħed wieħed 25,000 impjieg ieħor. Iżda Tonio Fenech ma kienx jaf jgħid fejn ser jinħolqu l-impjiegi b'din il-weda l-ġdida. Issa jiena ma nistax ngħidlek fuq livell ta' 5 snin bi preċiż is-settur tal-servizzi finanzjarji ħajħloq daqshekk, is-settur tal-manifattur joħloq daqshekk. Tkellem ukoll il-Ministru Joe Cassar illi ftaħar b'dawk li sejjaħ records tal-Gvern fil-qasam tas-saħħa. Iffaċċjat iżda bis-sitwazzjoni ta' nuqqas ta' dinjità li qed iħabbtu wiċċhom magħha l-pazjenti fl-emerġenza u qal li dan huwa tort tal-Labor. Filwaqt li dwar il-mediċini out of stock, il-Ministru tas-Saħħa ħass illi aħjar iwieġeb ħadd ieħor. Jiena ħan nirrispondi fuq l-emerġenza u mbagħad peress li l-parti l-oħra fuq refund hija xi ħaġa finanzjarjament teknika jirrispondija Tonio. Il-Ministru Giovanna De Bono qalet illi ser toħloq ix-xogħol billi repetiet il-weda tal-Business Park fix-Xewkija. Qalet ukoll li dak li kien hemm ippjanat li jsir dwar Eco Għawdex sar kollu. It-80 proposta illi aħna kellna għall-ewwel fażi tal-viżjoni Eco Għawdex nistgħu ngħidu li għamilnihom wettaqnihom kollha. Temmet tgħid li l-qasam tas-saħħa f'Għawdex tant qiegħed avvanzat li ser tibda ġġib it-turisti biex jieħdu l-kura fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Iva Għawdex jista' jkun ukoll niċċa oħra fejn tidħol il-health tourism